Waqt la oħra dwar ir-riforma tal-użu għal-medja soċjali fost l-adolescenti li saret f'Kastilja, il-Prim Ministru Bertabella wera sodisfazzjon li bosta persuni għamlu għażla konxja li jipparteċipaw f'din id-diskussjoni dwar settur dak tal-medja soċjali li kull ma jmur qed jikber fl-importanza tiegħu. Dr. Abela qal l-parċipazzjoni attiva f'din il-konsultazzjoni pubblika timleħ bil-kuraġġ hekk kif innota li bħalissa għaddejja l-fażi li fiha il-Gvern qed jisma' u għabbaż dawn id-diskussjonijiet konsultattivi se jkun qed jasal għal deċiżjoni kollettiva. Il-Prim Ministru sostna l-użu estensiv tal-mobiles u l-medja soċjali fost it-tfal u l-adolescenti realtà li ħafna ġenituri qed jitħattu mal-Gvern dwarha. Dr. Abela żied jgħid li l-għan ta' din ir-riforma huwa li kemm jista' jkun l-adolescenti u t-tfal jieħdu aktar interess u jagħtu priorità lil attività fiżika b'mod ġenerali. Hawnhekk saħaq dwar il-ħtieġa li jintlaħaq il-bilanċ. Il-Prim Ministru temm jgħid li din il-konsultazzjoni se twassal biex tittieħed deċiżjoni informata fuq settur li huwa fluidu u li l-Gvern se jieħu deċiżjonijiet konsultati u informati b'risq il-ġenerazzjoni żagħżugħa u l-ġenerazzjonijiet kollha ta' pajjiżna. Preżenti għal din l-attività kien hemm Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela li qalet li din id-diskussjoni kruċjali għax tmiss direttament lill-ulied. Il-Ministru Michael Falzon u s-Segretarju Parlamentari Rebecca Buttigieg saħqu li filwaqt li l-medja soċjali tista' tkun għodda pożittiva għat-tagħlim u l-kreattività, hemm bżonn riforma li ssaħħaħ il-protezzjoni tat-tfal u l-adolescenti permezz ta' miżuri ta' prevenzjoni, edukazzjoni u sigurtà online. Waqt din id-diskussjoni ipparteċipaw bosta persuni fosthom ġenituri, adolescenti, edukaturi, content creators, influencers, rappreżentanti ta' organizzazzjonijiet non-governattivi kif ukoll il-Kummissarju għat-tfal. Il-pubbliku jista' jagħmel is-sottomissjonijiet għal Green Paper dwar din ir-riforma permezz tas-sit elettroniku publicconsultation.gov.mt. Il-konsultazzjoni pubblika se tintemm nhar il-ġimgħa li ġej.